Madwar 20 sena ilu, Doreen għaddiet minn mument imnikket ħafna meta tilfet lil binta Antonella ta' 14-il sena wara li kellha il-marda kiefra tal-kanċer. Iltqajna mal-om f'jum il-ġimgħa kbira hekk ispjegatilna l-uġieħ li għaddiet minnu. Ħadna l-aħbar fit-2000 li t-tifla kellha tumor f'kubtejha. Mbagħad għalunna li rridu nitilgħu għall-operation l-Ingilterra u kienet xokk ieħor. Żewġ xokks fuq xulxin l-ewwel tuħu l-aħbar li t-tifla għandha bone tumor. Imbagħad oħra li trid titla l-Ingilterra ma jkollokx fejn toqgħod. Hija spjegatilna li f'dan iż-żmien il-Putti Nookers kienet għadha ma twafqitx u qaltilna li telgħu 3 darbiet l-Ingilterra. Niżlu lura Malta biex ikomplu bil-ħajja normali, iżda d-destin ma rridx. Issa katarġa tibda l-ħajja, it-tifla marret l-iskola u laqqas għamlet 3 ijiem, tella l-għaddeni u raġa r-relapsjat u raġa ħarġila. Ġi lura f'post fej ma xtaqniħx li jiġi għax mbagħad marrilla ġol lungs. Għalula li m'hemmx tama u xahar wara Antonella żagħżugħa fi fjur ta' ħajjitha tilfet ħajjitha. F'din l-intervista l-om li ġarbet it-telfa ta' binta spjegatilna l-importanza ta' Puttinu f'mumenti daqshekk diffiċli. Li inti tidħol hemmhekk u meta tmur Puttinu jgħidlek issa inti oqgħod tranquill ħalli fidejna. Dak hemmhekk serħan il-moħħ fis-sens, imma ma tridx toqgħod tfittex kif jiena għamilna aħna bħal speċi għandek biċċa xogħol lesta. L-om sostniet li l-għajnuna li jagħti llum il-ġurnata Putti Nookers hija ta' spalla. Hija appellat biex f'dan il-jum il-poplu Malti u Awċi jgħin lil-Puttinu. Hekk ma jkunux il-Maltin u l-Awċin, ma jkunx hemm Puttinu naħseb illum. Ġifieri nappella il-Maltin u l-Awċin kollha biex jgħinu kemm jistgħu mill-ftitux li għandhom imma jgħinu Puttinu għax illum jew għada ma tafx meta sa tiġi bżonnu.